Mela, jena missieri l-ewwel kellu kortina. U dil-kortina kien ħadni darba l-garax miegħu san. U għamilt pupu u orejtulu dal-pupu dar il-ħares lejha u ħabbattu biha u faqajtielu dil-kortina. Jiena, torti għaj. Għatlu għaw, para bil pupu tal-injam, dar għal-ħalara. Bum, u faqaħa, kortina. Un-bat, san isma di. Ma asna fek tiftakru xux fi żmien, ekda. Missieri kellu Holden. Holden hija karozza Awstraljana. Kienu jgħidulu, missieri kien teacher, bħabba dil-karozza kienu jgħidulu tal-Ghostbusters, san. Kienet isa karozza tal-mejtin. Zaħt nizax kellu ħafna tfal. Imma bajda, immaġina kella s-sitta u dimma ut, s-sitta wara ma ut il-gwin, imma bajda. It-tiqa ta' wara kienet titla ekku kol it-tiqa ta' wara, san. Ta' wara, ġifri ta' wara l-ħġiġa. Missieri kellu wahda, sports car. Vera, kien ġalina bija l-iskola kont nistħi. Kienet miss mal-art. Bajda. U taqla l-art, mela. Onda kienet. Onda. U kol. Inti daħħejtu minna, tfajtu xekili. Xemmem dak, Ħankomplilkom. program ta' television. Umbat, niftakar missieri għabat darab daw il-vanniet toasters u baru. Dak hellu. Awti. Metro. Awt, le. Metro ommi kella. Metro. Awti. Ma tara dak il-raġel kbir, missieri. Kreċ minn ġo toaster. Probabli ekko. Umbat, u jaħasra kien jgħidna kizmin għandu maħna, taħxa t-najdu jaħasra. Kien jgħidna, wasanna l-iskola, jgħidna ilbsu l-paraxut u waqbżu, taħba jizdek tafjej. Kull darba, kull fil-ħol. Umbat jena bdejt il-karra tijaj, tiftakar għalla. Campus. Runu Campus. Kolor il-ġilda. Dik bajda kienet imma svintat. Bajda svintat.